Il-menti isiru dwar kull xorta ta' prodotti u servizzi u minn kull settur tas-suq. Iżda direttur fl-Uffiċċju għall-Affarijiet tal-Konsumaturi, Dr. Feliz Bezzina, qalet li n-nies jilmentaw l-aktar dwar oġġetti mixtrija d-dar, karozzi u titjiriet. Prerekwiżiti biex wieħed iressaq ilment huwa prova tax-xiri jew prova tas-servizz li jkunha u li l-konsumatur prova jilħaq settlement tiġà mal-kummerċant. La darba dawn il-kundizzjonijiet jintlaħqu, il-każ jidħol fil-fażi magħrufa bħala konċiljazzjoni. L-uffiċjali tagħna jikkuntattjaw lill-kummerċant u jfakruh fl-obbligi legali tiegħu u ngħidulu bil-problema li ġiet qudiemna li għandu l-konsumatur u nfakruh fl-obbligi legali tiegħu biex jagħti rimedju li l-konsumatur ikun jistħoqlu skont il-każ li jkun. Dan huwa proċess għandu maddejh 15-il ġurnata jew iktar skont il-każ xi jkun u skont jekk naraw jekk hux se jintlaħaq jew le ftehim. Qalet li l-liġijiet tal-konsumatur jeżistu għaliex il-konsumatur jitqis bħala l-parti vulnerabbli fit-transazzjoni. Dawn il-liġijiet jipproteġuh u jiggwidaw il-proċess kollu. Madankollu f'każijiet fejn il-partijiet ma jaslux għal ftehim jew minħabba nuqqas taqbil fuq il-fatti jew minħabba komplessità akbar, id-direttorat ma jieħux deċiżjoni dwar min għandu raġun. F'dawk is-sitwazzjonijiet, il-każ jiġi riferut quddiem it-Tribunal tal-Konsumatur. Kompetenza li jisma' talbiet li huma consumer to business, jiġifieri meta xi ħadd xtara jew ħa servizz għall-użu personali tiegħu, għandu kompetenza fejn jisma' talbiet sa 10,000 euro. Qalet li l-proċess ta' tribunal huwa inqas formali minn proċeduri quddiem il-qorti. Madankollu, id-deċiżjoni li tittieħed għandha l-istess effett legali ta' sentenza u trid tiġi onorata minn kull parti, kemm jekk id-deċiżjoni tkun favur il-konsumatur kif ukoll jekk tkun favur il-kummerċant. Il-każijiet li jaslu qudiemna tista' tgħid li 40% tagħhom insolvuhom mod amikevoli, ikollna oħrajn li jew jifqu waqt il-proċess ta' conciliation, jew dak li ikun biss talabna informazzjoni, allura ma jkunx hemm bżonn daqstant li ssir conciliation, ammont ieħor qisu around 27% tal-każijiet imorru quddiem it-tribunal. Temmettajt li l-menti jistgħu jitresqu fuq prodotti u servizzi mixtrija minn Malta u għall-użu personali biss.